Il-Bank HSBC qed jikkunsidra l-possibilità li jitlaq definitivament minn Malta frod deċiżjonijiet li qed jieħu l-kap eżekuttiv il-ġdid tal-bank John Flint. Dan tħabbar mis-sit elettroniku awtorevoli Bloomberg. Flint li daħal fit-tmexxija fi frar li għadda qed jikkunsidra bidla fl-istrateġija tal-bank li taffettwa 67 pajjiż. Sorsi li tkellmu ma' Bloomberg qalu li Malta, il-Bermuda u l-Urugwaj jistgħu jkunu fost il-pajjiżi affettwati minn dan iċ-ċaqliq bil-possibilità li l-HSBC iħallu għal kollox pajjiżna. Qed jingħad li Flint qed janalizza kwart tal-pajjiżi kollha li l-HSBC tinsab fihom għalkemm l-istrateġija tar-ristrutturar għadha mhix magħluqa u mifhum li t-tmexxija tal-HSBC qed issib setturi u oqsma ġodda fejn il-bank se jkun qed jinvesti l-flus biex ikompli jkabbar il-profitti tiegħu. It-tmexxija tal-HSBC mistennija tiltaqa' f'Ġunju sabiex tikkonkludi l-pjan ta' ristrutturar li se jkun mifrux fuq 3 snin. Il-bank HSBC ilu jnaqqas mill-operat tiegħu sa mill-kriżi finanzjarja kif ir-rati ta' interessi baxxi u regoli poġġew id-dħul tal-bank taħt pressjoni. Brabta ma' dan fit-tweet il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Dalija qal li l-Partit Nazzjonalista se jkun fuq ta' quddiem nett biex ikun assigurat li Malta tibqa' tkun ġurisdizzjoni minn ta' quddiem f'dak li għandu x'jaqsam mas-settur tas-servizzi finanzjarji.